Wara 48 siegħa bejn sema u ilma, iddaħħlu Malta 112 immigrant li spiċċaw fil-periklu fl-ibħra territorjali Maltin. Huma ddaħħlu f'ħidma ta' salvataġġ mill-Forzi Armati ta' Malta f'Boiler Wharf fl-Isla ftit wara 11 tal-ħadd filgħodu. Fost l-immigranti li sarilhom eżami mediku kien qed jiġi rrappurtat li hemm numru ta' tfal li kienu jinsabu fi stat ta' disprament. L-aħbar li ġew salvati l-immigranti minn fuq dingi wara l-ħarba tagħhom mill-Libja tħabbret mill-organizzazzjoni umanitarja Alarm Phone fuq Twitter u kkundannat lil min kien responsabbli għal dan id-dewmien krudili. Dan hekk kif sassir f'nofsinhar l-immigranti kienu għadhom qed jistennew risposta dwar se jiġi minnhom. Alarm Phone stqarrew li informaw lill-Forzi Armati ta' Malta kemm permezz ta' email kif ukoll permezz tat-telefon u arġornaw lill-Forzi Armati tal-anqas minn darbiet dwar moviment tad-dingi iżda din ma ħarġet ebda stqarrija. Minkejja dak li seħħ il-ħadd, ħadd ma jaf fejna jew sar minnha d-dgħajsa l-oħra 49 immigrant ieħor wara li din kienet f'periklu fl-ibħra territorjali Maltin. Fuq Twitter, Alarm Phone qed jallegaw li l-Forzi Armati ta' Malta mhux jirrispondu għat-talbiet ta' għajnuna meta pajjiżna huwa responsabbli mis-salvataġġ tagħhom. Fl-ewwel xahrejn ta' din is-sena f'pajjiżna kienu ddaħħlu aktar minn 1000 immigrant, għalkemm iċ-ċifra taf tkun saħansitra akbar.